Storja li ħallet marka f'bosta persuni li kienu jafuh, funeral li kien xieda ta' rispett kbir li kien igawdi. Il-ġimgħa filgħodu fin-Naxxar ngħatat l-aħħar tislima lil Jan Paċ, ir-raġel li nstab bla ħajja f'garaxx f'Tal-Pjetà wara jiem ta' tfittxija għalih. Din l-istorja ta' Jan ħallet lil ħafna xxukkjati tant li kienu bosta dawk li taw l-aħħar tislima lil dan ir-raġel li miet fl-età ta' 36 sena. Dawk li attendew għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Jan deru viżibilment emozzjonati, speċjalment għal fatt li din it-telfa ħasdet lil bosta. Diversi kienu dawk li ntlaqtu mill-kliem mimli emozzjoni ġej minn fom il-qraba u l-ħbib tiegħu li spjegaw kif ser jibqgħu jiftakru d-daħka u sempliċità ta' dan il-bniedem illi matul ħajtu ferraħ kemm seta' nies li kellu madwaru. Il-funeral sar fis-Santwarju tal-Ħnina Divina fin-Naxxar u preżenti kien hemm bosta ħbieb u qraba li anke kollaboraw ma' Jan b'mod speċjali fix-xena mużikali. Dan apparti li bosta selmu l-memorja ta' Jan Paċ fuq il-medja soċjali biex jirenta persuni jisħu li din it-telfa kienet waħda ta' xokk kbir fost diqa kbira wara li tilfu persuna illi kienet fl-aqwa ta' ħajjitha.